l-arti u l-artista magħna fl-istudio Vince Briffa. Biffa, grazzi tal-ġej fil-program. Inti t-diskrivi li l-kem nifsek pala artist tislaq viziv, jekk insib il-klim ta' jeb il-Malti, insomma, muxek? So. L-għonet għal ma' nitkellmu dwar l-arti. Artist viziv, xaħbat, xiamel? Artist viziv naħseb huwa dak il-bniedem li jesprimi ruħu b'mod predominantement viziv, ġifiri pittura, skultura, video installazzjoni, kull ħaġa li minflok qed jesprimi ruħu kif qed nitkellmu bħalissa jew bil-kidba, qed juża l-element viżiv fix-xogħol tiegħu bħala mod ta' espressjoni. Inti fix-xogħol tiegħek użajt ukoll affarijiet li tradizzjonalment Malta ma konniex nużaw, ma konniex naraw, għalkemm barra minn Malta dak li nafhom bħala installations. Affarijiet li suċċedtu punt. Diffiċ li dbieħ, ġifiri ħafna drabi, dawn huma affarijiet li ma dbieħx, dawn huma affarijiet ma jinbijawx, dawn huma affarijiet li tagħmilhom għall-midda ta' żmien, ħafna drabi hemm ħafna xogħol qabel mbagħad żmien qasir ħafna. Ma tiltaqax ma nisejdu li kemm da val la pena tagħmel da xogħol kollu mbagħad kollox jispiċċa fix-xejn. Ħafna nies il-fatt ma jafhmux għaliex nagħmelhom dan l-affarijiet. U din mistoqsijiet. Ilhom issaqsu ilu ħafna nies jiġifieri. Jiena fil-fatt iktar u iktar meta qabel kont nagħmel kwadri u li b'xi mod jew ieħor ħafna minnhom kont inbihom. Ġifieri jiena finanzjarjament ġifieri mort lura mhux il-qudiem billi nagħmel installazzjoni affarijiet. Però jiena nħoss li hemm ċertu rapport ma' dak li qed nagħmel. Hemm ċertu soddisfazzjoni kbar ma' dak li qed nagħmel llum. Għaliex l-installazzjoni meta il-fatt li qed nuża anki spazju, qed naħdem bi spazju, ħafna drabi jkunu bħala commissions daw xogħlijiet, jiġifieri jkun hemm jew gallerija jew curator barra minn Malta jew xi ħaġa hekk, u Malta sfortunatament għadna daqsxejn lura għal dal-affarijiet. Minħabba wkoll l-aspett ta' fondi forsi ġew għalek iktar tard. Li jistilni biex nagħmel biċċa xogħol ġo post speċifiku jien naf katedral, gallerija, mużew. Allura jiena qed naħdem mhux biss bil-materjal li normalment naħdem bih jiena, iżda wkoll bl-ispazju li tieni dal-curator. Ġifieri l-ispazju jisir parti mill-biċċa xogħol. Meta n-nies jiġu jaraw l-installation? Mela n-nies jiġu jaraw l-installation, ħafna drabi jkun hemm taħlita ta' mhux biss l-aspett viżiv li pereżempju tista' hemm ukoll l-aspett ukoll ta' mużika. Ta' mużika, ta' sound, ta' spazju, ta' skultura. Ta' dawl, hemm ħafna elementi kollha f'daqqa. Hemm ħafna wkoll xi kultant, xukultant tilqas hemm messaġġ. Mhux hekk? Inti ma jkunx hemm messaġġ. Ma jkunx hemm messaġġ. Mela x'inhi x'qed tipprova tħalli mal-udjenza tiegħek? Sensazzjoni biss? Sensazzjoni hija parti kbira mill-installazzjoni. Inti kieku tidħol f'teatru kieku mmorru ċ-ċinema jiena ħallu dwal mhux hawnhekk nara film, is-sensazzjoni taċ-ċinema tinspiċċa. Jiġifieri bil-fatt biss li inti bdilt l-ambjent ta' fejn qiegħed, is-sensazzjoni tista' tibdilha kif trid. L-installazzjoni hija għandha dik it-tip ta' natura li għandek il-messaġġ jew il-nuqqas tal-messaġġ fix-xogħol, ġifieri jista' jkun ukoll. Però għandek ukoll il-fatt li inti ssir parti mill-installazzjoni, ġifieri il-viewer dak li ħa jmur jara installazzjoni għandu iktar dak li nsejħu l-immersion, fis-sens li daħal ġol l-ispazju sar parti mill-ispazju. Jekk aħna nsir naraw pereżempju daw il-walkthroughs, pereżempju li hawn kummerċjalment jinnaf tal-battalja ta' Trafalgar pereżempju jew dawn huma kollha fuq sensazzjoni fuq ċertu ambjent. L-ambjent huwa li jikkrea l-esperjenza. Inti ċertament tħossok u tipoġġi klim f'ħalqek hawnhekk, metlix inti. Ċertament daqsxejn frustra tal-fatt li Malta hemm ċertu limitazzjonijiet finanzjari biex ikun hawn tnedija ta' installations bħal daw. X'inhi s-soluzzjoni biex ikun hawn iktar artisti li jitħajru jagħmlu xogħol hawn Malta? Naħseb is-soluzzjoni naħseb hija ħafna iktar fonda minn hekk. Jiena nqis li s-soluzzjoni għandha tiġi mill-edukazzjoni l-ewwel, jiġifieri aħna meta aħna anke
Emma tkellmux fuq installazzjoni ta' xejn, nitkellmu ta' xejn fuq l-arti li forsi nafu aktar, l-arti ta' pittura, skultura, forsi nsejħu da' xejn iktar tradizzjonali nsejħu, mhux għax hija tradizzjonali. Reference points m'għandniex dal-pajjiż, jiġifieri jekk jiena ngħidlek min kienu l-aħjar artisti Maltin tas-seklu ieħor. Hemm ftit xogħlijiet il-Museum of Fine Arts, ma m'għandniex mużew tal-arti moderna fejn nista' nara jien bħala Malti għandi reference point hemmhekk. M'għandniex mużew ta' arti kontemporanja fejn jien nista' mmur u nista' nsir parti minn nistana da xogħol kontemporanju, kemm tal-lokal u kemm ta' artisti barranin. Allura, jekk aħna m'għandniex da tip ta' reference points, jekk aħna m'għandniex ingrained fl-edukazzjoni tagħna. Il-fatt li tlajna bijad. Dimmi xaħġa, u koll. Ġveri, ejani fuq għal-sekonda, għaxet il-ħinetir. Ċertament, għanna bxiex niftaħru, għanna lejx xiex nħarsu. Ġveri, inti minn tixet tgħid mawx xogħlijiet, mawx artisti li ħallonna xogħol ta' kull tip, ta' kull kwalità. Ġveri, inti kważi qed titkellem issa fuq il-ħtieġa li konna nies pożizzjoni ċentrali li jarfu da kollu u li jiġbru da xogħlijiet u jippreżentaw. M'anki minn ta' edukazzjoni li jien l-punt li nasal li huwa dan. Li once li inti tella ġenerazzjoni li għandhom referenzi, li għandhom ċertu edukazzjoni bbażata fuq il-kultura, u mbagħad Ma dimmi xi ukoll problema mhux biss fl-arti f'dal-pajjiż, jiġifieri naf li ma nixtieqx indaħlek f'suġġetti oħra, ma hemm isu kriżi jekk nitkellmu pereżempju min kienu l-ikoni tagħna tal-isports, min kienu l-ikoni tagħna min kienu l-kittieba tagħna, min kienu forsi l-ġurnalisti ta' ċertu standing. Tinħass f'ħafna posti. Ma nix di kważi din mhux marbuta mhux biss maċ-ċokon tagħna mal-fatt li aħna aħadna pajjiż li għadu se ċertu punti jiżviluppa kulturalment? Iva, però għandna dikotomija kbira hawnhekk. Peress qed jiżviluppa. Prof l-istess jgħinni fl-Ewropa u qed nitkellmu l-lingwaġġ tal-artisti Ewropej, jiġifieri jiena bħala artista hawnhekk irid naħdem ix-xogħol tiegħi f'dar kuntest lokali. Però fl-istess ħin irrid meta nkun mistieden barra minn Malta li naħdem f'kuntest internazzjonali. U l-lingwaġġ li qed nuża hawnhekk irid ikun l-istess lingwaġġ li qed nuża barra. Issa dan lingwaġġ li qed nintuża hawnhekk kulturalment u artistikament, ħafna drabi ma ġiex miftehem għaliex minħabba dal-fattur li aħna żgħar m'għandniex biżejjed fondi, m'għandniex nippuxxjaw l-artisti, m'għandniex niġġeneraw ħsieb fl-arti ħafna drabi, allura tħossok frustrat. Jien dal-aħħar smajtek titkellem fuq aspett verament interessanti, id-dawl fix-xogħlijiet. Anka id-dawl f'dal-istudio, anka id-dawl f'kollox. Għalfej taħseb li d-dawl huwa tant importanti fl-arti, fil-medja, biex twassal messaġġ, għalfej huwa tant importanti? Id-dawl teħdu minn kull lat li trid. L-ewwel semmejt il-fatt li jekk tidħol f'ċinema u tixħal id-dawl tal-dawl mhix hawn ma tistax tapprezza n-natura tal-film li qed tara. Id-dawl huwa importanti għaliex id-dawl kien dak li l-iktar fattur importanti fl-arti viżiva. Jekk għandhom morru lura anke fil-pittura, pereżempju, jien naf jekk nieħdu impressjonisti. Ix-xogħol ta' impressjonisti kollu, t-teoriji kollha tal-kulur tal-impressjonisti kienu bbażati fuq id-dawl. Kif id-dawl jaħbad mal-oġġetti u kif id-dawl jiddefinixxi l-oġġett. Jekk aħna nieħdu x-xogħol televiżiv, il-films, iċ-ċinematografija, id-dawl, pereżempju, jien naf fil-film noir, ċertu films, pereżempju, huma bbażati fuq l-użu tad-dawl. Hija arti kbira ħafna, fis-sens ta' mingħajr id-dawl fl-arti viżiva nsibha diffiċli ħafna biex. U dawl mhux biss fiżiku, mbagħad wieħed jista' jidħol f'dawl anki intern, dawl li joħroġ minn ġewwa biex niftehmu. Mistoqsija kważi retorika di dwar l-istat tal-arti f'Malta. Imma kieku kelli nistaqsik mhux biex tgħid li x'hemm problemi fl-arti Malta. Kieku kelli nistaqsik l-adrabban nitlum fuq id-dawl, raġġi ta' speranza fl-arti. Inti x'fejn tara li qed jimtu fjuri f'dak li nixu għasuma? Nara fiż-żgħażagħ. Ħafna żgħażagħ b'ħafna talent. Sfortunatament, min huwa jiġifieri talent, raw talent jeżisti f'dal-pajjiż. Jiena naħseb li għandna nsibu mezzi kif nikkultivaw dak it-talent. F'kull lat, ġifieri jiena ikolli studenti li jagħmlu xi xogħol miegħi u affarijiet hekk. Tarhom hemm ċerta enerġija li jekk ma tkunx iddirezzjonata in the right direction, ħaj spiċċaw daw li jifrustraw ruħhom.
f'pajjiż żgħir, naturalment bil-limitations li għandna. Hemmhekk nara li għandna potenzjal kbir hija fiż-żgħażagħ. Miżbifa skadinna l-ħin u se konna nitfu d-dawl. Ringrazzjak. Grazzi.